L-ex Prim Ministru Joseph Muscat, l-ex Chief of Staff Keith Schembri u l-ex Ministru Konrad Mizzi flimkien ma' 19 persuna oħra u kumpaniji se jkunu qegħdin jiġu akkużati fost oħrajn b'ħasil ta' flus u korruzzjoni. L-akkużi huma marbuta mal-inkjesta maġisterjali li għamlet il-Maġistrat Gabriella Vella dwar il-konċessjoni ta' 3 sparijiet. Il-ftehim kien ġie annullat is-sena li għaddiet. Il-prosekuzzjoni qed talleger dawn l-individwi ixxaħmu minn avukat li kien qed jirrappreżenta lil Stewart Healthcare u li huwa fost il-persuni akkużati. Ingħad li Brian Tonna u Karl Cini tan-Nexia BT allegatament għenu lil Muscat lil Mizzi u lil Schembri iwettqu dawn ir-reati. Il-każijiet ġew assenjati tlieta filgħodu lil Maġistrat Rachel Montebello. Il-mistennijati skeda s-seduti li matulhom il-persuni kkonċernati mistennija li tresqu l-qorti biex jaffaċċjaw dawn l-akkużi. B'reazzjoni f'post fuq Facebook l-ex Prim Ministru Joseph Muscat qal li kieku ma kinux daqshekk gravi il-qari tal-akkużi fil-konfront tiegħu kienu jkunu tad-daħk. Qal li mingħajr ma semgħuh l-awtoritajiet iddeċidew li jakkużawh u jtebbgħuh b'korruzzjoni ħasil ta' flus li waqqaf organizzazzjoni kriminali u li saħansitra daħħal 30 miljun euro. Dr. Muscat sejjaħ dawn l-akkużi bħala setta invenzjonijiet li ma jitwemnux ħlif minn min ivvintom bħal grant. U għatem jgħid li se jkun qiegħed ikisser kull waħda minn dawn l-akkużi u juri kif mhumiex mibnija biss fuq fantasija iżda wkoll fuq gideb.